Għaddit aktar minn sena minn meta l-Ministru Anton Refolo inqabad li fid-dar tiegħu qed iżomm ġebla protetta li tmur lura għal żmien l-Ingliżi. Ġebla li sallum ħadd ma jaf kif spiċċat fir-residenza tiegħu fil-qala bi Sweetle Pool. Għalkemm il-Ministru Refolo s-sena li għaddiet kien interrogat mill-Pulizija tad-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali u kien anke msejjaħ mis-Suprintendenza għall-Wirt Nazzjonali, jidher li sa issa ma ttieħdu ebda passi ulterjuri fil-konfront tiegħu. Fi frar tas-sena li għaddiet kien żvelat li l-ġebla bil-marka VR minn quxa fuqha tinsab fir-residenza tal-Ministru tal-Agrikoltura wara li ibnu ippoża f'ritratt moħħtu quddiem din l-istess ġebla storika. Minn dakinhar saret l-elezzjoni ġenerali u l-Prim Ministru reġa' appoġġja lil Anton Refolo fit-tieni kabinett tiegħu. U issa aktar minn sena wara l-istess Refolo għadu jifforma parti mill-kabinett ta' qabela. Net nistaqsa lill-Ministru biex jagħtina aġġornament dwar sar minnha din il-ġebla. Ministru, għad għandek il-ġebla protetta? Diġà qed li kelli ngħidu m'għandix ngħid iktar. Għad għandek id-dar? Diġà qed li kelli x'ngħidu. Kemm tgħid li iva jew le biss? Faċli ħafna mistoqsi. X'sib ta' tgħidli x'qegħdin nagħmlu issa jidher bdi wara ħala tagħna. Għad għandek il-ġebla protetta? Li kelli ngħid diġà għedtu. Mistoqsi jekk se jkun sfurzat jirriżenja pad-deputat Rosien Kutajer, Anton Refolo baqa' jwieġeb bl-istess mod. Tkun qed tirriżenja wkoll pa' Rosien Kutajer? Diġà li kelli ngħid għedtu. Xiex Rosien Kutajer iva u inti le? U jekk il-Gvern Laburista vera se jkun qed jimxi ma' dak li qal il-mexxej tiegħu? Id-deċiżjoni li ttieħdet illum turi u tella l-istandards tal-integrità li huma mistennija fil-ħajja pubblika tarġoħra l fuq. Allura Refolo għandu jagħmel pa' Rosien Kutajer u jirriżenja mill-Partit Laburista. Iżda mill-Ministru kellna biss skitt totali. Il-Ministru qal li ollejna l-Barsa l-standards. Inti ħadd tkun tirriżenja fuq dil-ġebla li għandek id-dar? Għamdu Ministru biex tfiġibni, ħadd tkun qed tirriżenja fuq dil-ġebla? Bonġu. Għad għandek dil-ġebla? Naħdmu għall-pajjiż. Intant meta ġie mistoqsi biex jgħidilna min huma n-nies li tħanżru taħt Gvern Laburista, għal darb'oħra il-Ministru Refolo ma lissen ebda kelma. Min kienu n-nies li tħanżru dak iż-żmien? Inti kont wieħed minnhom? Marija Francalanza, Annet News.